Il-Ministru tas-Saħħa Ġotjen Abela konferma l-istorja ta' Net News, ċoe illi l-prezzijiet tal-mediċini olow b'mod sostanzjali. Meta kienet jindirizza konferenza dwar il-mediċini tal-HIV, dan l-istazzjon staqsa lill-Ministru Abela dwar il-prezzijiet tal-mediċini li splodow fl-aħħar ġimgħat. Bil-Ministru Abela jiddikjara li l-lista ta' mediċini li tpoġġiet fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti titkellem fuq prezzijiet qabel it-tariffi imposti mill-Awtorità tal-Mediċini fi kliem sempliċi, iż-żieda eżatta ta' kull prodott mhux qed tiġi miċħuda. Aħna il-Medicines Authority għamlet eżerċizzju l-bieraħ u il-prezz kwotat hemmhekk it predates il-ħarġa tat-tariff il-ġodda. Madana kollu l-Ministru prova jinħeba wara l-fatt li l-lista ta' mediċini ma tinkludix biss mediċini, imma anke prodotti bħal Sudocrim. U meta din il-Kamra tal-Aħbarijiet elenkat il-mediċini mniżla f'din il-lista, il-Ministru xorta waħda ħarab milli jwieġeb dwar il-prezzijiet. L-ewwel net minn dik il-lista hemm kwart minn dawk il-prodotti li mhumiex mediċini. Din il-lista telenka l-Panadols, il-Brufen, il-Calpol, ir-Rennies, il-Ventolin u prodotti oħrajn bħal huma Canesten Cream u Sudocrim. Madana kollu minkejja dawn il-fatt il-Ministru ħarab totalment milli jwieġeb. Kif qed tajt inti ġdid taħt ir-responsabilità tiegħek, allura pereżempju l-anzjani li għandhom bżonn ċertu affarijiet, jiġifieri da anke l-Sudocrim tara xi 5 euro ta'. Tipprova tixħet l-klim. Qed insaqsik mistoqsija ġenwina. Spjegajtlek ġenwinament. Kien propju Shadow Minister Stephen Spiteri li poġġa fuq il-mejda tal-Kamra tar-Rappreżentanti lista ta' mediċini u prodotti ta' bżonn illi l-prezz tagħhom żied b'mod konsiderevoli u pronti ta' Super One ittimbraw din l-aħbar bħala fake news. Iżdissa anke l-Ministru għamel U-turn tant illi fl-ebda mument mu jiċħad iż-żieda fil-prezzijiet tal-mediċini u qed jikkontesta biss il-lista preżentata.